min arra switchu, min xejjer ideħ u min wera biċ-ċar li dawn l-affarijiet jaħrabhom u min jafda fil-bambin. In-nies fit-toroq stmerrow l-affarijiet marbuta mal-qari tax-xorti. Qatt mortu taqraw xortikom intom? Laqat mort u laqas ħammur. M'għandekx ħajra. Le, u ma biħsibni għax ma nemminx. Ma temminx bihom? Le. Taf forsi b'xi ħadd li qara xortih jew ġisma b'xi każ? Naf, imma ma nagħtix każ għax kif għatlek ma jinteressanix. Ma nemminx fihom ta' dawk l-affarijiet. B'xajta nagħmilha imma l-bqija le. Le, sempliċement ma nemminx il-ħajja jsir li jsir. Le, ma naħsibx, naħseb ħajjitna nagħmlu aħna, m'għandix għalfejn jgħidili xi ħadd ieħor x'ħa nagħmel. In-nies daħlu wkoll dwar it-tagħlim Kattoliku li jmur għal kollox kontra l-qari tax-xorti li fi żmien l-Inkwiżizzjoni kien kapaċi jibadek taqdef taħt il-madmat u l-frosta tal-Argużin. Ħajjar tagħmilha xi Le ma nitħajjarx. Għaliex? Għax jien ma nemminx b'daw l-affarijiet. Imma ma temminx bihom. Imma taħseb li huma xi ċajtej u jista' jsir xi magħmul fuq hekk. Jiena Kattoliku daw l-affarijiet ma tippermettihomx il-Knisja. Xortija fidej il-mulej. Fdej bambin u hija fil-futur tiegħi. Xoltija. Biex tkun taf. Xoltija l-ispiċċat u għarret il-baħar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.